Flaqa tal-Kumitat Eżekuttiv il-Partit Nazzjonalista approva l-ewwel grupp ta' 8 kandidati ġodda għall-elezzjoni ġenerali il jmiss. Il-kandidati approvati huma Duncan Borg Majiet fuq ir-Raba' Distrett, Michael Piccinino fuq ir-Raba' Distrett, Ludwig Kawki fuq it-8 Distrett, Marilena Gawci fuq id-9 Distrett, Dione Borg fuq il-11 Distrett, Norma Camilleri fuq it-13 Distrett, Beppe Gallia fuq it-13 Distrett u Frank Anthony Tabone fuq it-13 Distrett. Matul il-laqa, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech irringrazzja lil kandidati li ġew approvati kif ukoll lill-oħrajn li diġà wrew interess li jkunu parti mit-tim tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjoni ġenerali u li se jkunu approvati fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin. Fil-fatt dan huwa l-bidu ta' proċess biex il-Partit Nazzjonalista japprova l-kandidati kollha li se jkunu qed jikkontestaw f'ismu l-elezzjoni illi imiss. Bernard Grech spjega li l-Partit Nazzjonalista qed ikompli jiġġedded u li dan u l-bidu ta' proċess li se jwassal biex il-Partit Nazzjonalista jagħmel minn pajjiżna Malta żagħżugħa. Il-kandidati kollha approvati huma kollha ġodda u se jkunu qed jikkontestaw l-elezzjoni ġenerali għall-ewwel darba. Tnejn minnhom Dione Borg u Norma Camilleri diġà kontestaw l-elezzjoni għall-Parlament Ewropew f'isem il-Partit Nazzjonalista.